Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Studju li sar minn 3 ekonomisti ewlenin tal-Bank Ċentrali ta' Malta, Aaron Grech, Ian Borg u Valentina Antonaroli, jindika li bit-titjib li sar fl-aħħar budget il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-uli tal-ħajja għandu jiżgura li l-poter tal-akkwist tal-familji irtirati u dawk bidħul baxx ikun protett aħjar kontra l-inflazzjoni. Fil-fatt isostnu li fl-2024 kemm il-pensjonanti kif ukoll dawk fuq il-paga minima se jkunu ferm aħjar milli kien fl-2021 qabel pajjiżna beda jkollu rata ta' inflazzjoni għolja minħabba żidiet fil-prezzijiet internazzjonali. Minn barra l-fatt li l-kola l-2024 se tkun l-ogħla fl-istorja, din se tingħata f'sena li fiha l-inflazzjoni għandha tonqos b'mod konsiderevoli. Skont l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali bejn l-2013 u l-2023 dawk fuq il-pensjoni massima raw titjib fil-benefiċċji tagħhom ta' 27.6% filwaqt li dawk fuq il-pensjoni minima kellhom titjib ta' 50.3%. Qabel iż-żieda fl-inflazzjoni fl-2022 jidher li dawn iż-żidiet kienu ferm aktar miż-żieda fl-oli tal-ħajja għall pensjonanti imma wara kien hemm ftit inqas tnaqqis fil-poter tal-akkwist tal-pensjonanti fuq il-pensjoni massima. Meta kkonsidraw il-bidliet imħabbrin fil-budget li għadda, l-ekonomisti qalu li dawk fuq il-pensjoni minima se jkunu 5% aħjar f'termini ta' poter tal-akkwist milli kienu fl-2021, filwaqt li dawk fuq il-pensjoni massima se jkunu qrib punt perċentwali aħjar. L-istudju jħares ukoll lejn kif l-inflazzjoni laqtet lil dawk fuq il-paga minima, familji mingħajr tfal raw żieda ta' 15.4% fit-dħul bejn l-2013 u l-2023, filwaqt li dawk bit-tfal raw żieda ta' 46.1%. Dan kien dovut għal fatt li dawk bit-tfal gawdew ukoll minn żieda fiċ-Children's Allowance u bil-introduzzjoni tal-in-work benefit. Għalkemm sal-2021 dawn iż-żidiet kienu aktar minn biżżejjed biex jikkumpensaw għall-inflazzjoni, il-budget 2024 issa tinkludi 3 miżuri li l-impatt tagħhom kien b'saħħtu ħafna. L-analiżi tal-Bank Ċentrali jikkonkludi li fil-waqt li fil-passat dawk bidħul baxxi u pensjonanti seta' kien hemm perjodu fejn iż-żieda tal-kolla ma kienx tkun biżżejjed biex tagħmel tajjeb għall-oli tal-ħajja li realment iffaċċjaw, bidħul tal-mekkaniżmu addizzjonali dan issu inqas probabbli. Sostnew li meta kien hemm perjodu ta' inflazzjoni minħabba li l-kolla tinħadem fuq il-kalkoli tas-sena ta' qabel, il-Gvern jagħmel sew li jagħti żidiet ola mill-kola. Dwar dan irreaġixxa wkoll il-Ministru Michael Falzon li hu responsabbli mill-miżuri soċjali tal-Gvern. Jekk xejn għandna l-konferma lanqas li dak li għamilna u dak li qegħdin nagħmlu fil-verità qiegħed iħalli l-effett tant mixtieq u l-effett mixtieq huwa il-purchasing power, is-saħħa finanzjarja tal-familji tagħna dejjem jitjieb. Sa dan it-tant il-Ministru Michael Falzon sostna kif il-Gvern qed jimmira li jgħin aktar persuni bil-miżuri soċjali tiegħu u għalhekk fl-aħħar budget wessal l-eliġibilità l-mekkaniżmu addizzjonali tal-oli tal-ħajja. B'hekk qed jintlaqtu aktar persuni u li saħansitra għandhom dħul raġonevoli. Qed nolqtu mhux dik il-faxxa biss u dan huwa sinifikattiv din il-miżura li qed nolqtu wkoll il-faxxa tan-nofs. Qed nolqtu wkoll persuni li għandhom income raġonevoli għax it-thresholds biex jikkwalifikaw in-nies għalih ġew mollin ħafna. U hemmhekk allura qed nuru iva ngħinu dawk l-aktar bżonn imma rridu ngħinu wkoll anke lill-faxxa tan-nofs tas-soċjetà tagħna u l ta' fuq ninċentivawhom jinvestu iktar.